Wasalna l-airport ta' Malta għaw il-kontingent, ovvjament Morena, sejrin is-Serbja, Morena mux edawek. Morena fejna? Morena, le, kienet eżattament warajna, mux wasalna l-Melliħa, indunat laħallit il-ġaketta fuq il-vapur. U kella tmur lura. Għaw Gerald James Borg, Filip, għaw Annabel backing vocalist, laqna ħanajdulhom l-axħar kummenta qabel jitilqu għal din l-avventura fis-Serbja. Minnaw. U kollox lest minnaħa ta' kollox lest, taħħa kenna rehearsal bil-routines, kollox sew, kollox approvat, ġifiri. Nejdu, Le, jixraqlu. Vera jixraqlu. Għara xit, ħaqdak bi. Maċċata ta' ħafna, vera looking forward. Inta tkun waħda mill-backing vocalist. Waħdek. Maltija waħda ħankun. Maltija waħdek għax Morena uċija. Eżat. Vera Maltija waħda għax Morena uċija. Narakom f'Xarabank live mis-Serbja. Xarabank live mis-Serbja u minn Malta. Trid tkun magħna fl-istudio ta' Malta? ċempilna jew ibatilna email. Xarabank jiena u Morena narawkom is-Serbja.